Ekwa u ħbieb tal-Facebook, tal-YouTube, grazzi li qegħdin magħna llum għal darb'oħra minn ġewwa River of Love Christian Fellowship, Tarshin Road, Ħalaxaq. Inħeġġitkom jekk intom qed issegwu dan l-ewwel darba biex intom tiġu tingħaqdu hawnhekk biex fejn nfaħru l-mulej, fejn Alla jopera, għandna kif smajna żewġ testimonjanzi ta' fejqan u naf li kien hemm oħrajn li fiq u nirringrazzjaw l-Alla tal-weekend li għadda. U ta' dak li għamel il-mulej jagħmel fostna, alleluja. Il-mulej huwa ħaj u Alla jħobb, Ġesu jħobb il-poplu tiegħu u Ġesu jopera u jaħdem mal-poplu tiegħu. Kulħadd jgħidin warajja minn qalbek, Missi Qaddis, kellimni llum il-kelma qaddisa tiegħek. Spiritu Santu, illuminani u għamel minni dak li trid int, mulej. Illum lesni nirċievi l-kelma tiegħek u għadtu għadt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Poġġa bil-qeda. Morru malaj fil-ktib ta' Ġwanni kapitlu 3. Din hija it-tmien lezzjoni fuq jiena spiritu għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Jiena spiritu għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Jekk intom ma smajtux il-lezzjonijiet l-oħrajn, issa saħħa morru simgħuhom fuq il-River of Love live stream. Dan huwa wieħed mit-talim li nista' ngħidilkom għalija personali għeni ħafna narbel niddixxerni min jien bħala kreatura u min jien bħala kreazzjoni ġdida fi Kristu. Għax ħafna mid-drabi ħan irrepeti ċertu affarijiet number 1 għandna ġodda magħna u plus li jkun hawn ġodda li taraw il-messaġġ. Ħafna mid-drabi id-dinja taqsamna fit-tnejn, imma aħna maqsuma fit-tlieta, 3 in 1. Aħna spiritu, għandna ruħ u ngħixu ġo ġisem. Fl-Iskrittura b'mod speċjali fit-Testament il-Ġdid, dawk it-tlieta huma distinti għalkemm joperaw flimkien. Meta jiġi għall-ispirtu u għar-ruħ u din iftakruha sew li ħanidilkom, id-dinja ma tiddixxernix id-differenza bejn l-ispirtu u bejn ir-ruħ. Id-dinja tgħidlek inti għandek ruħ u tgħix ġo ġisem, jew inti għandek ruħ u għandek ġisem. Imma l-Bibja tgħidlek li aħna spirtu min jien vera, il-veru jien huwa l-ispirtu. Il-karattru ta' Gordon jinsab inkapsolat fir-ruħ għax fl-ispirtu l-karattru ta' Kristu. Għal-min dan huwa kliem għal-min huwa mwieled mill-ġdid, Da messaġġ jista' jisimgħu kulħadd imma indirizzat għall-Knisja biss. Mela meta inti titwieled mill-ġdid, l-ispirtu tiegħek li mwieled mill-ġdid fih għandu il-karattru, l-attribwitijiet kollha, il-karatteristiċi kollha ta' Kristu. Fir-ruħ għandek il-karattru tiegħek. Fil-ġisem għandek il-ġibdiet li fil-maġġoranza huma bħaltu kull ġisem ieħor. All right? Imma biex tara fil-karattru ta' persuna hija ir-ruħ li tagħti identifikazzjoni ta' wieħed ħuli, wieħed riservat, wieħed bombastiku, wieħed konservattiv, wieħed jistħi, wieħed ma jistħi minn xejn. Dak huwa parti mill-karattru tiegħek. Il-karattru tiegħek huwa iffurmat matul iż-żmien mill-esperjenzi li tkun għaddejt. Fil-Bibja dawk it-tlieta huma 3 definizzjonijiet differenti. U qed ngħid b'mod speċjali fit-Testament il-Ġdid u iktar b'mod speċjali fl-Epistoli. Ismgħuni x'ngħidilkom, mhux kollox li hemm fit-Testament il-Ġdid narawh fil-Vanġeli. Għandek Vanġeli ġifieri għandek il-Mattew, Luqa, Marku, Mattew u Ġwanni. Tinsiex li f'dawk l-4 kotba għandek il-ħajja ta' Ġesu fuq l-art. Fil-kumplament tal-kotba għandek il-ħajja ta' Kristu fin-nies. Differenti totali. Għalhekk Ġesu fi Ġwanni 16 minn 14 sa 16 jitkellem fuq il-miġġa tal-Ispiritu Santu u li ċertu affarijiet l-umanità ma setax tirċivihom qabel ma ġiju.
Qed tifhmu? ċertu affarijiet, number one minna l-Ispiritu Santu in-nies kollha tat-Testament il-qadim ma setgħux jitwildu minn ġdid. Sewwa, once li ġie l-Ispiritu Santu, ġie l-Ispiritu Santu, meta Ġesu qal jiena ħamur għand il-Missier u ħanibgħatilkom lill-Ispiritu Santu. U meta jiġi hu jarrafkom dak kollu li għandkom tkunu tafu, jarrafkom il-verità kollha, jew kellha l-verità sħiħa. Għal 2000 sena qabel Kristu u 2000 sena, biblikament jisu 1000 sena qabel Kristu, u 2000 sena minn mindu Kristu għandek revelazzjoni kontinwa tikber. Ġifieri dak li jgħidula revelazzjoni progressiva ta' min Alla u ta' kif jiddilja mal-poplu tiegħu. Jekk inti tħares mill-punto di vista li l-poplu talla bħala knisja jew bħala poplu, bħala mara femminili, bħala mara, Alla jitkellem ma' Izrael bħala mara, imma fl-istess ħin jitkellem magħha bħala tifla. Bħala tifla. U jgħid fl-Skrittura li jiena mxejt miegħek bħal tifla, bħal mimsirja bagħad idej tifla tiegħu. Sewwa fil-profeti. Mbagħad meta inti wasa Ġesu u aħna nitwildu minn ġdid, issa qed jippretendi li l-Knisja l-poplu jibda jimmatura u jiġi trasformat fi ġbija eżatt ta' Ġesu Kristu. Mill-lat spiritwali, kulħadd jgħid mill-lat tal-Ispirtu. Aħna tiġà bħal Kristu 100%. Dijetta fil-bidu u llum it-tmien lezzjoni ħarġa nirrepeti naqra. Mill-lat tar-ruħ, ir-ruħ tiegħek, is-suke tiegħek, is-suke hija l-emozzjonijiet, hija fejn huwa il-karattru tiegħek. Huma fejn jkollok l-immaġinazzjonijiet, l-idea dik hija s-suke tiegħek. Dak huwa il-prodott tiegħek ta' kif ġejt iffurmat matul iż-żminijiet. Għalhekk inti għandek ċertu nies fejn jgħidulek jien hekk imdorri, hekk mhux fl-ispirtu. Dak l-erja tar-ruħ, meta jgħidlek xi ngħid għax jien hekk magħmul u għax jien hekk maġun, dik hija l-erja ta' ruħ, is-suke. Issa meta naslu fi Kristu, Kristu jrid jirrenja fik. L-Ispirtu l-ġdid irid jieħu over u jrid jirrenja fuq il-bniedem karnali. Kulħadd jgħidha l-bniedem karnali. Issa ħafna minnkom peress li intom Maltin u tifhmu bl-Ingliż bit-Taljan sew, il-kelma karne tfisser laħam. Però fil-kelma karnali fil-Bibja ma tfissirx biss laħam, imma wkoll tfisser attitudni tad-dinja. Vera hija wkoll parti mill-laħam, sewwa, imma wkoll attitudnijiet, jiġifieri kif konna ġixi qabel fid-dinja u jien għadni niġi qisni wieħed tad-dinja, meta nkun karnali. Ġifieri l-attitudni tiegħi għada karnali, għada taġixxi bħal il-bniedem qadim. Għalkemm fl-ispirtu tiegħi jien perfett fi Kristu. U tibda l-battalja. X'issa għandek 2 against 1, il-bniedem ir-ruħ irid jgħaddi minn proċess ta' maturità tiġdid, renew, tiġdid, isir ġdid. Jiġifieri jkun hemm żmien fejn inti qisek immaġina. Għandek karozza antika. Sewwa, imma bdiltilha qalba u għamiltilha qalb ġdida, magna ġdida. Imma l-ġisem, il-body, kollu sadit. Ġewwa bit-toqob fuq l-art, it-tapezzerija mqabta, u jgħidlek isma' hija dak magna bomba ta' ma tantx ħammorru l-bot di. Sewwa xi spiċċa tkun qed tiġri u l-magna taqalek għax il-qalba jkollu sadit. Sewwa jgħidlek ma nagħmlu ħafna renew tiġdid. Renew, make it new. Mela l-magna hija ġdida. Il-qalb. L-ispirtu. Imma l-ġisem għandu ħafna sadid. U biex neħħi s-sadid jieħu żmien. Għax tittaqtaw, titpoġġi biċċi ġodda, u dak il-biċċi ġodda jispiċċaw pereżempju jkunu
Romans 8. Poġġu biċċa ġdidin. Romans 5. Poġġu biċċa ġdidin. Romans 6. Poġġu biċċa ħadida ġdidin. U tispiċċa il-ġisem u l-bnidem naturali jibda jinbidel. Il-magna bomba. L-spiritu bomba. Sawa? Tal-Boeing. Għax jitir tal-spiritu. Amen. Alleluja. Mela, fil-ktib ta' morru fi Ġwanni 3, skrittura li infakkarkom kunu qaraw sew, qaraw ħafna. Xi kultant nibda ngħid jiena ħanibda naqra kodba li ma tantx naqra. U nerġa' nibda naqra kodba li ninaqra, u nerġa' neħel ngħid ara di qatt ma rajta. Jew kalla jkollok revelazzjoni oħra tagħha. Il-Bibja hija infinita. It is inexhaustible. Mela, vers 3 ta' Ġwanni 3. Da biex jina nfakkarkom u nerġgħu nkunu kollha fuq l-istess paġna. Nfakkarkom għal dawk kollha li intom hawn preżenti u dak kollha li tissegwu fuq YouTube u Facebook li għal Christmas Eve hawnhekk ikonna Candlelight Christmas Service fit-8 ta' filgħaxija. Alleluja. Mela, 3. Ġesu jiġbu tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jistax jara is-Santa Talla. Dik l-iskrittura tfisser jekk inti ma titwilidx issa mis-sema. Jew inkella wkoll tfisser fil-Grik jekk inti ma tbiddilx missier. Jekk inti ma tiġix imwieled mill-missier tas-sema. Għallu Nikodemu kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xieħ. Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġifhom u jitwieled wieġbu Ġesu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jtwilidx mill-ilma u mill-Ispirtu ma jidħolx fis-saltna ta' Satalla. Dak li jitwed mill-ġisem huwa ġisem, mela din twelid ġisem naturali. Dak li jitwed mill-Ispirtu u Spirtu. La tista' tġibx. Jekk jiena tgħidlek jeħtieġ titwieled minn ġdid bil-fors. Jeħtieġ. It is a must. You must be born again. You must. Jekk tittara s-saltna tas-sema, you must. Jeħtieġ. You must. Mela, intom il-maġġoranza tagħkom li naf li intom parti minn dil-familja, ħafna minnkom li taraw Facebook u YouTube, li intom imwilda miġdid, ħanaqralkom malajr xi punti x'ġara l-ispirtu tagħkom. Tiġà dejnihom fil-passat, ħanadduhom malajr ħalli ngħaddu għall-lezzjoni li miss. Number 1, x'ġralu l-ispirtu tiegħek. Alla tak spirtu ġdid. Daw gdbuhom daw il-punti, jekk tikteb il-punti għamel punti. Meta twilit miġdid, Alla tak spirtu ġdid. Mhux raqqaqlek l-antik. Tak spirtu ġdid. Jekk Ġesu x'qal, meta jkun hemm roqa fil-pannu x'qal Ġesu. U inti tipprova tħejta u traqqaħħa, tiżarrat. Jekk ikun hemm bettija xejdu la, antika tal-imbit, da miġġana antika u tidfam bit ġdid fiha xiġa jinfaqa. Mela x'qal Ġesu trid tagħmel id-dam miġġana l-ewwel ġdida biex imbagħad tidfa' l-imbit l-Ispirtu Santu ġdid fih. Sakemm il-bniedem ma jsir ġdid, l-Ispirtu Santu ma jistax joqgħod fih. Infatti intom l-unika nies fid-dinja li Alla tal-univers jammar fikom. Fil-Buddisti ma jammarx Alla, fil-Musulmani ma jammarx Alla, fil-Hinduisti ma jammarx Alla. Infatti laqqas fil-ħbieb tal-xhieda ta' Ġehova, laqqas dawk ma jemnu li l-Ispirtu tal-Alla ma jammar fihom. Li għata l-biża. Anyway, l-unika nies li Alla nnifsu jammar fihom huma dawk li ma mwilda miġdid li jissejħu poplu imwieled minn Alla. Amen? Mela, l-Ispirtu tiegħek sar ġdid, kulħadd jgħid, l-Ispirtu tiegħi huwa ġdid. L-Ispirtu tiegħi huwa mġeddet mis-sema. Issa ħammorru skrittura li tifqa' il-bibien kollha ta' kull reliġjon. Mhux Romani, Efesin 4. Efesin 4. Din l-iskrittura tomoda u twaqqalek ix-xedaq.
Infatti l-iskrittura twaqqalek ix-xedok mhux għax ma tifhimix, għax once li tifhimha u ħadd tifhimha tgħidlek imma kif jista' jkun. Ra l-Bibja tgħidha jista' jkun. Speċjalment daw dak li qogħdu jgħidu aħna nimxu mal-Bibja mela tittimxi ma' din. I am surprised kemm nies jgħidu jimxu mal-Bibja u mbagħad jikkwataw x'jaħseb dak, x'jaħseb liħor, u kif iħossu dak imma dak għal ġekk u dak inti imxi mal-Bibja qalbi. Imxi mal-kelma. Vers 24. Ara jekk intom tridu taslu san-naħa l-oħra li tissejjaħ l-eternità min issa sakemm Alla jsejjaħlek biex tkun miegħu timxi fuq il-kelma tal-Alla. Biss. Vers 24. Ilbsu mela, vers 23. Għandkom tiġġeddu b'tibdil spiritwali tal-fema tagħkom. Mela, il-fema tagħkom, il-fema tiegħi fejni? F'liema area qiegħda fil-fema tiegħi? Fil-spiritu, fir-ruħ jew fil-ġisem? Fir-ruħ, that's Mela, il-fema tiegħi tiġi imġedda. Għax jiena tiġi imġedded spiritualment. Immissa ismani. Alla jġeddidni spiritualment, imma jien niġġedded spiritualment. Bil-kelma. U wieħed xogħol jagħmlu Alla. L-ieħor xogħol nagħmlu jien bl-għajnuna tal-Alla. Għalhekk inti għandek Kristjani li huma mwielda minn ġdid, imma l-fema tagħhom għada bħal tad-dundjan. Insew u mhux qed jarfu li Alla qalilhom biex ikunu għajkla. Jgħixu, immaġinaw kemm hawn ġirajtu xi Golden Eagle hekk fil-film speċjalment jew fid-dokumentari kemm huwa sbieħ. Immaġina Golden Eagle ittil u sejr hekk. Fil-spiritu hekk qisna il-Kristjani karnali. Għajkla Golden Eagle u nitkellmu bħad-dundjani u naġġixxu bħad-dundjani. Għamilta tajjeb tad-dundjani? Somma dak dundjan Malti. Anyway. Isimgħu għax ġej issa u ilbsu l-bniedem ġdid. Ilbsu bil-Ingliż taġobni iktar, imma se ngħidilkom. Put on the new man. Maħluq skont Alla, hawnhekk għadni kif kissirt ix-xedaq ta' ruxma ta' Kristjani. Created like God. That's it. Close the church. Maħluq skont Alla. Fil-ġustizzja. Mela aħna fl-ispirtu tagħna issa ġustizzja u quddusija tas-sew. Ismagħha bl-Ingliż għax nafu bl-amen bl-Ingliż. Put on the new self which in the likeness of God has been created in righteousness and in holiness of truth. Mela jiena u inti l-ispirtu tiegħi maħluqa fuq ġbija u l-istess DNA ta' Alla u l-natura spirituali tiegħi tiġà mhux qed nipprova nkun tiġà għaddis u ġust. Dik hija n-natura spirituali tagħna, mhux ir-ruħ. Ir-ruħ li tiġi mġedda kuljum. L-ispirtu tiegħek dejjem hawn fuq. Ir-ruħ li hija inkonsistenti. Dik ir-ruħ, dik huwa il-bniedem li jissejjaħ karnali. Okay? Iktar ma inti tkun konsistenti li r-ruħ tittaġixxi bħal l-ispirtu imma ma tafx għax m'għandix id-DNA tal-ispirtu tal-Alla fija r-ruħ. Għalhekk għandek bżonn il-kelma. Għax il-kelma tal-Alla hija l-istess DNA tal-ispirtu li inti mwieled minnu, minn Alla. Jiena u inti mwilda mill-kelma tal-Alla. Mela jiena u inti
Ir-ruħ tagħna timbena bil-kelma tal-Alla. Hawnhekk ħanejt xi ħaġa li ħataffeċ kallijiet reliġjużi. And I'm gonna love it. Fl-ispirtu tiegħek isimgħuni. Meta jiena u inti nitgħallmu, jiġifieri when we are gaining knowledge, bil-Ingliż bil-Greek kenosis, arfin, li nkunu qed nagħmlu u għali qed nakkumulaw informazzjoni sewwa ta' minn aħna diġà fl-ispirtu. Ismawni. Il-kelma kenosis bil-Grek jiġifieri nakkumula informazzjoni biex nikber fl-arfin. Però hemm kelma oħra simili fil-Grek hija epignosis li tfisser taraf. Jiġi kellha bil-kelma bil-Malti tirrikonoxxi. Bil-Ingliż acknowledge. Listen, m'għandix għalfejn niċċekk jekk kienx ma' raġel jew mara jien, jiena mhux qed għada neqgħu ma tgħid jien raġel. Raġel 100%, laqqas għandi parti minni mhix raġel. Avolja ġew akkużawni ħafna affarijiet ma jimpurtax, ħallihom Halleluja, praise God, jekk tu pjaċira tinġiblek il-ferħ kompli żejjed. Għalmejn qed nikkontribwixxi għall-ferħ tiegħek. L-anti daqshekk imdejja, ma jimpurtax. Halleluja. Imma meta dejlek issa epignosis fil-ktib ta' Efesin kapitlu 4, fil-ktib ta' Ġud, fil-ktib ta' Petru, epignosis hija differenza, xi tfisser? Meta jgħidlek epignosis, acknowledge tfisser ikber immatura billi iktar taraf minn int vera. Iktar ma naraf minn jien fl-ispirtu fl-Kristu, iktar jien nissaħħaħ fil-fejdi. Issa, jiena ukoll naraf li fil-ġisem korrott għadu maħkum mis-seta ta' dnub. Il-ġisem għadu ma lebx dnub u għal-ispirtu u r-ruħ imġedda li tikkontrolla u tiddomina il-ġisem. Imma l-ġisem kull jum jgħid, le, I want the dead. U l-ispirtu jgħidlek, no. Iqaf. Stop it. Shut up. Obey. Dik hija dak li ngħidula battalja spirituali. Il-battalja fil-ġisem. Okay, aħwa, dik hija l-battalja li jiena rrid nagħmel xi ħaġa fil-ġisem, pensi billum dal-għodu kont qed naħseb bejni u bejn ruħi. Kienu minnkom xi ħadd weġġakom u kellek aptit tagħmel vendetta minnhom. Għaliex ma għamiltix? Għax l-ispirtu ma jħallikx. Mela, issa hopefully rebaħ l-ispirtu. Sewwa ma għamiltix u inti once li ma għamiltix u rejt li l-ispirtu tiegħek qed jikkontrollak u dak il-Bibja tgħidlek bniedem li jgħix fl-ispirtu. Ma jaqax, għaliex waqax? Min fejn waqa'? Ma jaqax għal-ġibdiet tal-ġisem. Il-ġibdiet tal-ġisem huwa raġel kull mara li jara irida. Mara kull raġel li tara tridu. Affett tal-ġisem. Jirrabja jagħti, jġielet jgħid, affett tal-ġisem. Ma l-ispirtu, jekk jikkontrolla l-ispirtu, il-ġisem, bħal ma jgħidu bl-Ingliż, you starve it to death. Alright? L-ikel tal-ġisem huwa d-dnub. L-ikel tal-ispirtu jew tar-ruħ hija l-kelma u l-obbedjenza fuq il-kelma. Mhux inbilli tkun taf il-Bibja tittobdi dak li taf. Għax inti l-Bibja ma tgħidlekx li inti tiġġedded billi tkun taf x'tgħid il-Bibja. Il-Bibja tgħidlek tiġġedded femtek, tiġi mġedda renewed billi inti dak li miktub taġixxi fuq. Għadefum? Għalhekk inti d-dinja tgħidlek m'għax biża, il-mamma mija x'ħan nagħmel pastor, m'għax biża x'akad. U l-ispirtu tiegħek xejlek. Il-mulej huwa s-sitt tiegħi. Il-mulej huwa r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. L-ebda darba msawra kontra tiegħi ma tirnexxi. Ħallew, x'mela l-ispirtu tiegħek x'jagħmel? L-ispirtu tiegħek jaqbel ma x'qal Alla.
Issa jekk tħalli l-ispirtu tiegħek jiddomina ġismek ikun vessela li għandek bżonnu għal din il-ħajja biex taqdi li l-Alla bih, imma jkun ikkontrollat u dominat mill-ispirtu tal-Alla fik li għandek l-istess DNA tal-Alla fik fl-ispirtu. Amen, aħwa? Allora jena u inti kontinuament qed nikbru. Meta persuna jekk jiena irrid nieħu droga, ma noħodix għax ispirtu jiddominani. Jekk jiena rrid nara l-pornografija, ma nagħmilx għax ispirtu jiddominani. Ma nirrispondix lura insulenti u najjar u nidaj u nitkellem baxx u pastas, ma nitkellemx hekk għax ispirtu jiddominani. Il-ġisem kollu jagħmel dan. Għattifmu. Allura jiena ma nħalli dak l-affarijiet jibbu jiddominawni. Għax l-ispirtu tiegħi huwa qaddis, imwieled mis-sema, ġej minn Alla, peress li huwa kriyat bħal Alla u fuq Alla u allura hemm id-divinità tal-Alla f'dak l-ispirtu. Alright, il-Bibja tgħidlek li aħna tiġa minn issa nagħmlu qed nieħdu sehem fin-natura tal-Alla, Tieni Pietru kapitlu 1 vers 4-5. L-ispirtu tiegħek ġej mis-sema u l-Bibja tgħidlek fil-Ġwanni kapitlu 3 kull min ġej mis-sema jeleb dak kollu li huwa tal-art. Ok, fl-ewwel Ġwanni kapitlu 5 vers 4-5 xtejlek kull min hu wieled minn Alla u jemmen li Ġesu Kristu huwa l-ben tal-Alla jeleb id-dinja. X'inhu tad-dinja? Da fatt tad-dinja. Ġlied, dbaħrit, sokor, żina, dawk huma fatt tad-dinja. Ok, tpattija, vendetta, dawk fatt tad-dinja. Dak mhux tal-Alla. U għalhekk il-Bibja tgħidlek aħna naqgħu għad-dnub, imkien ma tgħidlek li inti tola għad-dnub. Tola fl-obbedjenza. Meta taqa' għax inti qiegħed imwieled minn ġdid fuq. U qed tħalli l-ġismek iwaqqak għal dak li jrid id-demonju. Qed tifhmu aħwa? U din hija dik hija il-ġihad Kristjana. Il-ġihad Kristjana. Hija gwerra spiritwali jiġifieri. Hija kelma mhux Kristjana, hija kelma Musulmana ċfili. Imma dik hija l-gwerra spiritwali. Ok, għaliex użajta dik, għax ġin ismajnija fuq il-news u hemm ġihad oħra li ovvjament li ħafna sfortunatament Kristjani jisfittxaw vittmi tagħha. Anyway, ħankomplu nitkellmu. Għandna issa morru fi ktib tar-Romani kapitlu morru fi ktib ta' Galatin, għax inni biex immur hemmhekk ħammorru issa. Mela l-ispirtu tiegħi huwa qaddis. L-ispirtu tiegħi huwa ġust. L-ispirtu tiegħi ġej mis-sema. Imma tbaqax niddilja mar-ruħ, mas-suke, mal-emozzjonijiet, mal-immaġinazzjonijiet, mal-ħsibijiet, mal-feelings, l-emozzjonijiet tiegħi. Dawk il-karattru tiegħi ta' Gordon John Manche differenti minn ta' Kit għax Gordon għadda minn ċertu esperjenzi fil-ħajja li ffurmaw is-suke tiegħi. Għalhekk in-nies imorru għand psikologa. Il-psikologa dak li jgħinek illi fil-behavior tiegħek. U tmur għand Kristu biex iwildek minn ġdid. Amen. Alleluja. Grazzi Ġesu. Mela. Gloria lilek muli qaddis. Mela, fejn telkom morru Galatin kapitlu 5. Ħammorru minn vers. Għattuħdu pjaċir? Grazzi, bravi. Alleluja, vers 16. Jien ngħidilkom imxu fl-ispirtu u taqgħux mela żomma di għamela stampa f'moħħok. Għamela stampa f'moħħok. Taqgħax. Għax lilek Alla sejjaħlek biex tgħix ħajja sopra natural. Sopra il-natural. Fuq il-ġisem. Fuq il-natural. Min jgħix
fi Kristu għal Kristu. Jaġixxi jobdi fuq il-kelma tal-Alla relevanti x'jgħidu l-emozzjonijiet. X'jgħidlek tagħmel il-ġisem. U inti ma tagħtihx widen dak il-ġisem sewwa imma tgħix kieku x'jagħmel Ġesu. Kieku Ġesu dak il-kliem jgħidu. Kieku Ġesu dak it-tajjir jgħidu. Kieku Ġesu dak il-post fuq il-Facebook jiktibhom. Kieku Ġesu dak il-videos fuq il-YouTube jagħmelhom. Kieku Ġesu as kontra kieku Ġesu dan l-aġir kieku jagħmlu. Meta jiena u inti narġixxu maturi fl-ispirtu qed nipproklamaw il-Kristu ħaj quddiem dinja mejta. Tifhmu waħda. Din hija il-mixja Kristjana. Din hija l-istampa li jiena nżomm f'moħħi nħobb qedtilkom id-darba l-ħassa ħanaraw skrittura llum. Intom kontu tafu li fl-ispirtu, moħħkom hawn, ara ma tmodux toħoduni barra mill-kuntest. Intom kontu tafu li fl-ispirtu tagħkom għandkom bżonn il-ħadd jallimkom. Kontu tafu li fl-erja tal-ispirtu tiegħek m'għandek il-ħadd bżonn jgħalmek. Għax dak kollu li jafalla diġà tafu int fl-ispirtu. Kemm minnkom ma fimtunix, għal idea, kun onest. Kemm minnkom ma fimtunix, kun onest. Kemm minnkom fimtuni, għal idejkom. Kemm minnkom minnkom żgur. Ħavwej. Sadijem skrittura fuqha. Tinsiex jiena u inti kreati fuq ix-xbija ta' Alla bl-istess DNA tal-Alla. Nitkellem għan nies li huma mwilda mill-ġdid, mhux għan nies reliġjużi. Nies li ġejjin minn Alla tas-saltna, assassin, slaten, għax hemm sultan kbir fuqhom. ċittadini tas-saltna b'DNA divina fihom għax hemm Alla divin fuqhom. Huwa il-kreatur, aħna il-kreazzjoni. Battu għadi? U il-kreatur, aħna l-kreazzjoni. Fl-ispirtu tal-Alla, hemm dak kollu li huwa Alla. I know this is a bit bombastic. Allura l-ispirtu tal-Alla mandu l-ħadd jaf bżonn jgħinu. Allura x'immorru tagħna, x'noqgħod titgħallem, x'se trid tagħmel bibi, għal ġenna f'kollox. Inti kollox, dak kollu li hemm fl-ispirtu tal-Alla huwa fl-ispirtu tiegħek. Morru qraw l-ewwel Korintin kapitlu 2 sew. Imma huwa il-kelma tal-Alla, ir-revelazzjoni tal-Ispiritu Santu li dak li hemm moħbi mistur fl-ispirtu tiegħek joħorġu l-Ispiritu Santu b'revelazzjoni max-xandir tal-kelma. Għalhekk inti xorta għandek bżonn min jgħalmek. Issa hekk inti timxi sensittiv sewwa lejn l-Ispirtu tal-Alla, il-moment li tisma' tagħlim kontra l-Bibja, l-ispirtu tiegħek jaqbes u jiddarras ma taġobniex ta' min iżgur fuq mhux qed taġobni, mhux qed inħossa taqbel sew mal-ispirtu tiegħi. Għaliex? Għax l-ispirtu tiegħek tiġi jaf il-verità kollha. Infatti dottrina ħażina, per eżempju, meta inti għandek hekk imsejħa xi wħud, kemm minnkom temnu li Ġesu Kristu huwa Alla? Konvint? Jekk ikellim poġġilek riverver ma' rasek u ngħidlek iġħad li Ġesu Kristu huwa l-mulej li huwa Alla u li hu divin. Lesta li tagħmlu? Lesti tiġħdu dan? Ma se naftit. B'kull rispett lejhom, il-Jehovah's Witnesses jiġħdu li Ġesu huwa Alla. Jiġħdu li huwa divin, jiġħdu li huwa etern, jiġħdu li qatt ma kellu bidu. Ġesu kellu bidu fil-ġisem, fl-ispirtu kien minn dejjem ma' Alla. Mormons
Il-Mormons għodu attenti minnhom għax hawn knisja l-mosta. They're sweet u xorta Alla jixtieq jifdihom. Għandek Mormons fejn jemnu li Luċifru Ġesu maħwa. Għanilek xemnu ktar. Din tal-cartoons li ġejjessa. Tal-Mickey Mouse. Jemnu li Alla xi darba kien bħalna. Kiber u matura u sar Alla. Kemm minnkom fl-ispirtu tagħkom taqbel magħhom di, taqbel fl-ispirtu tiegħek. Kemm minnkom id-dardarkom kif smajtuha fl-ispirtu tiegħek? Kemm minnkom onestament ngħidlek Alla xi darba kien bħalna. U matul iż-żminijiet ma' eons of ages of light years ago. He worked out his divinity and he became God Almighty. Kemm minnkom temnu għadi? Għalx ma taċċettawiex? X'Ispirtu Alla fik jiġħada. Mela kif jispiċċaw jibilaw daw il-ħmerijiet? Stenna. Kemm mistoqsija tajba li għamilt jiena lil nifsi di? Għax iskrittura tgħidlek li hemm ċertu tagħlim li jekk inti tibqa' tisimgħu tispiċċa temmen il-gideb. Ħantikom oħra, ara ġej oħra. Mhumiex daqshekk bombastika daqshekk tnejli qabel, imma wkollof, imma di biex tidfifhimha tkun taf il-kelma, għax hawnhekk għandna ħafna Kattolċi f'Malta li mhux ħajfhmu għax ma jaqrawx il-kelma. Kemm minnkom taċċetta li Alla għandu ammu? Alla għandu ammu. Kemm minnkom, it's okay. Kemm minnkom temnu li Marija hija Alla, Kemm minnkom temnu li Marija hija Ġesu fil-ġisem? Intom qed tippruvaw toġbu lili jew vera l-verità ta' fuqha? Jekk Alla għandu ammu, Anna tiġi nantu. Kemm belgħa Kattolċi dik? Mhux qed ngħidlek ħajmorru l-infern fuqha, imma hija dottrina falsa. Marija mhix Alla. Marija Alla fil-ġisem biss. Marija ma provditlu, ma kienx li bdiet lill-Alla fil-kreazzjoni. Marija bħala għaddejja qaddisa mbirka li nħobbuha u nonorawha kienet li aċċettat is-sejħa tal-Alla biex iġġor f'ġufa il-ġisem li Alla kien ħajuża biex jopera fuqu f'din id-dinja. Ma mhux Marija tadbidu lill-Alla għax tispiċċa tgħid dawwa. Imma ħafna jgħidu. Marija Alla li hija Alla m'għandux ommu u laqqas nantu. Imma ħafna jaċċettawha f'dan il-pajjiż. Well meaning, u mhux qed ngħidlek li ħad intilef jekk temmina, imma aħseb. Aqra l-Bibja. Lut kapitlu 10 vers 5 tgħidlek li Alla provdilu ġisem. U Marija tqalet b'ġisem li l-Ispirtu tal-Alla ġie ammar fih sewwa. Imma l-Ispirtu li ġie ammar f'Marija ikkrea lil Marija. Jiġifieri Ġesu kien qabel Marija. Jekk Ġesu l-Bibja tgħidlek Ġesu kien qabel Abraham, żgur li kien qabel Marija ġewwa. M'hemm bżonn tkun xi teolog kbir di biex tifhimha, common sense. Allura meta int għandek l-Ispirtu Santu vera fik, ċertu affarijiet mal-ewwel idarsuk. Mhix qed toġobni ta' di. Jimporta torini fejn fil-Bibja place u hekk jogħġbok mhux skrittura waħda, tieni mill-inqas 3. U għaliex di, pastor? Għax fit-2 Korintin kapitlu 13 vers 2 tgħidlek ħalli kull ħaġa tikkonfermata fuq 2 l-inqas jew 3 xhieda. Inti ma tibnix dottrina u tagħmilha dottrina maġġura fil-Knisja fuq skrittura ambigwa waħda. Irid ikun hemm support ċarissimu. Qed tifhmu?
Hawnhekk fejn tiġi hawnhekk għal Bible mhux interpretation to be honest, għax you don't need to interpret, you just read and believe it, that's all. Qed tifhmu aħwa? Mela ħammorru issa fil-Ktieb ta' Galatin. Jien ngħidilkom mela simgħuni. Kulħadd jgħidha meta jiena twilit miġdid, l-ispirtu tiegħi jinwiled miġdid, ġi minn Alla. Mela fl-ispirtu jien tiġà matur, tiġà qaddis, tiġà ġust. Kemm hawn kienkom temnu li l-Bibja tgħidilna kunu mqazza bħal ma Alla huwa qaddis. Kunu qaddisa bħal. F'liema area kunu qaddisa jekk intom tiġu qaddisa. Mela għalhekk intom ma tgħidilkomx il-Bibja siru qaddisa, tgħidlek kunu qaddisa, ħanikom differenza. Bl-Ingliż idur aħjar, ma tgħidlekx become holy, tgħidlek be holy. Għalhekk tgħidlek be born again, not try to do something to get born again. Be born again, be holy. Xi tfisser be holy? Tfisser di. Ħalli l-ispirtu tiegħek jiddomina għalek ruħek u ġismek. U jekk tagħmel hekk, inti tiġi konsagrat u tiġi mwarrab għax-xogħol ta' Alla u x-xitan ma jistax imissek la fl-ispirtu, la veruħa fil-ġisem. Halleluja. Grazzi mulej. Amen aħwa. Għaw xogħol minnkom għandkom bżonn toothpick għax ħadd jaħilkom il-laħam minn biżnilkom bħalsa. Amen. Mela. 16. Jien ngħidilkom imxu fl-ispirtu u taqgħux għall-passjoni tal-ġisem. Mela. Spirtu għaw fuq. Ruħ għadni għaw isfel, għadni kif tul minn-ġdid. Ġisem għadni għaw isfel. Mela, intom li twilidtu minn-ġdid, taqgħux għall-ġisem. Għax intaw fuq. Taqgħax hemm. Għax jekk taqa' hemm, hemmhekk id-demonju jirrenja. Imma jekk timxi fuq, hawnhekk Kristu jirrenja. Amen. Halleluja. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-ispirtu. U l-ispirtu huwa kontra l-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin. Biex ma jħallukomx tagħmlu tixtiequ jekk lilkom imexxikom l-ispirtu m'intomx taħt il-liġi. Di tittifhimha llum għamel post li tkissillek ix-xeda qaltin. Alla huwa taħt il-liġi. Issa jekk inti mweled minnu taħt li ma liġi tittiġi. Jekk Alla mhux taħt liġi, jekk l-ispirtu tal-Alla ma taħt liġi, jekk inti l-ispirtu tiegħek imweled minn Alla u kreat fuq Alla u qaddis u ġust. Li ma liġi titiżżomm jekk inti diġà ġust u qaddis. Kull ma dak tagħmel tikkoopera ma l-Ispirtu Santu u tħalli l-kelma iġġeddidlek fehmtek u titqaddes. Amen. Halleluja. U ma stix qaddis għax tilbes mill-punta ta' sara ta' rasek sa' punta ta' saqajk u titatta. Għaw ċertu reliġjonijiet, insomma sa' kważi kulħadd buċċu motti, allura kulħadd issa. U ħossuhom li huma qaddisa għax jagħtu wiċċhom kollha. Issa, ħanilkom ħaġa ħanilkom xi ħaġa tal-ġisem. Tgħidu ħankellmkom xi ħaġa tal-ġisem? Inti taħseb li hemm bżonn noqgħod nara għal xi partijiet partikolari, mara biex nixxenna għaliha? Inti ma kontux tafu li anke jekk tħares fajnejha mara wkoll tista' tixtieqha? Iskrittura tgħidlek fil-Ktieb ta' Mattew, kapitlu 6 tgħidlek għajnejkom, l-għajnejn huma t-tieqa tar-ruħ. Infatti ġili jkun hemm persuna inti tgħid kemm raġel sabiħ dan, x'għajnej sbieħ għandu. Kemm hija mara sabiħa, x'għajnej sbieħ għandha. Qed tifhmu? Jiġifieri m'hemm bżonn tara l-ebda kurvaturi, ħarsilha f'għajnejha u tixxenna għaliha. Qed tifhmu? Xorta ma fajt tal-ġisem, issa li tgħid tara mara u tgħid dik mara sabiħa, qed tgħid dak li hu. Jekk tgħidilha kera, jekk ikera tgħid dak li hu. Jew nkella tkellem bil-fidi u jgħidilha sabiħa xorta. Għax il-fidi sejħ dak li mhux daqsi kieku hu. Alleluja.
Praise the Lord. Hallelujah. Okay. ħanorikom skrittura diġa sar il-ħin. Hawnhekk qed nitkellmu ovvjament ktib ta' Galatin. Kif aħna ngħixu fil-ġisem. Ma ngħixux fil-ġisem, ma naqgħux għall-ġisem għax aħna msejħin biex nirrenja fuq din il-ħajja fuq il-ġisem, fuq dak kollu li d-dimonji jġibilna fil-ħajja tagħna permezz tal-Ispirtu tal-Alla li għamar fina li aħna ħaġa waħda miegħu. Kull min huwa maqut ma' Kristu huwa ħaġa huwa Spiritu wieħed miegħu. L-ewwel Korintin 6:17. Mela, ħamorru fil-vers. Are you having fun? Amen. Verse 19. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa. Zina, din ix-xejn niftaħ aktar fuqha ma mhux illum. Zina, faħx, nuqqas ta' rażan jiġifieri bla kontroll. Issa bla kontroll jista' jkun ukoll jekk inti tikol bħal ħanżir. Jekk inti kontinwament tikol isek ħanżir jew ħanżira sewwa, inti hemmhekk qed tagħmel dub. Aw min jgħidlek tikolx ħanżir ta' aħna mhux suppost niklu ħanżir. Jiena ngħidlek ħu l-ħanżir imma tikolx bħalu. Jekk tieħu naqra bacon fil-għodu mal-breakfast, minti tagħmel l-ebda dnub, imma jekk inti l-ħin kollu tikol, jista' jkun għandek problema tal-gula. Allora m'intix qed tikkontrolla f'dik l-erja. Sewwa, jekk inti jikkontrollak sigarett jew xi drink, issa ġejn il-festi, issa saħwa simawni sewwa. Issa ġejn il-festi u grazzi mulej għal-festi u grazzi mulej tal-familji. Odu attenti, number 1, jekk ħatoħorġu u jirnexxilkom tingħaqdu ma' xi ftit taħwa jew l-awlem. Odu attenti biex ma tkunux ta' testimonjanza ħażina bix-xorb. Mhux kull ma huwa permissibbli huwa profitabbli. Għajna xie taf li aħna nkawnek meta niġu għal-mejda tal-mulej ma nużawx imbit. Number 1 għanidukom għal żewġ raġunijiet. Number 1 ġesu anka fit qarbin il-lut kienu jħaltu biex ma jkunx imbit, kienu jħaltuh bl-ilma. Apparti minn hekk ukoll imma, waħda minn raġuni, number 1 it-tieni raġuni hemm raġuni oħra wkoll, jiena ma nħobbux imbit idejaqni. U t-tielet raġuni għadi. Għajna mill-mod inti kollok hawnhekk nies li ħarġu mill-problema ta' alkohol. Jitqarbnu, tgħid li minti ma tistax temmen li mhux ħajkollhom hekk, jiena iva l-fidi tiegħi iva. Minti taf fejn huma l-fidi tagħhom? U terġa' tqanqalhom għall-alkohol u għad-drink? Però laqqas huwa neċessarja, x'hekk niġu verament għall-punt tal-Bibja, il-Bibja tgħidlek frott tad-dilja ma tgħidlekx per se imbit, issa tista' tfisser imbit. Ma frott tad-dilja jiġi grape juice. Frott juice tal-emba. Infatti, jekk tittamlu pur. Ma ntrobx għal-fejt morru għal dil-estremitax, il-Bibja ma terrekjedijiex. Batene pasru u għandek frott tad-dilja intamiltu pur. Ekku, pur. That's it. Anyway, ħallu infatti għaw komunitajiet Malta jasru huma l-eneb u jużaw għal-komunità. Jekk hawn xi ħadd irid jieħu dik responsabilità, go for it, take it. Timmiskjalu xejn, ma tmux timmiskjalu xi ħadd oħra. Żommu pur, frott għaddilja. Halleluja. Anyway, l-emejjel tal-ġisem huma magħrufa żina faħx, nuqqas rażan, idolatrija, seħħer, mi beda ġlita ejra kolla ambizjoni firda partiti. Sew PN u sew PL. Min jivvotalhom jaqal ġisem u jidneb kontra dalla. Issa ħajbatu li ġerba minn iżmu. Mela, halleluja, mhux biċċajta. Hawnhekk number 1 għod attenti li ma jkun hemmx firdit politiċi bejnietkom. Imma partiti ġifieri qasmit, okay? Invidja, sokkord, baħrit u ħweġ bħal dawn. Iwissikom! Bħalma wisejkom qabel, min jagħmel dawn, jiġifieri jgħix fihom u jagħmilhom, ma jridx is-salt natalla. Issa, innu ngħidu bil-kelma seħer. X'inhi seħer? Seħer? Witchcraft. Kontu tafu li s-seħer huwa għamil tal-ġisem. Mhux biss għax tmur anċi waħda marsa skala, jew birzabbuġa, jew il-belt, jew il-furjana. Witchcraft. Il-witchcraft taf kull ma hu.
Number one, iva hemm demonji li huma jiġu utilizzati u jekk tmur għandhom tispiċċa bejta ta' xjaten u jkollok u saħħotaw magħmul fuq ħajtek u titkissru jekk inti tersaq lejn Kristu biss. Imma s-seħer mhux minn hemm jibda ta'. Is-seħer jibda milli inti tikkontrolla ħadd ieħor. Manipolazzjoni, thank you. Manipolazzjoni. Issa, ma morrux għall-estrem. Ma morrux għall-estrem. Imma ħan semmilkom xi ħaġa komuni. Kopji. Għadu attenti. Għarbat mux tajar il-mara sa xi wiċta jew xi saħħara. Jew l-raġel ja saħħar ta' Andor. All right. Imma believe it or not, meta l-aġir tagħna jipprova jiena ħan ikkontrolla u nimmanipola, qed nagħmel issa xogħol li m'hemm bżonn tkun saħħar biex tagħmlu. Issa xi ħaġa wkoll hija di. Fl-Iskrittura hemm dnub huwa komuni fil-Knisja. Ir-rebellioni u rebellioni kontra l-awtorità tal-Alla u kontra l-awtorità li hemm waqfa minn Alla. Taf x'isejjaħ dak fil-Bibja? Seħer. Witchcraft in the church. Passa jekk ma tagħmilx li ngħidlek jiena ħanitlaq il-barra u noqgħod naqlalek fuq il-Facebook. Għax jiena l-pastor kellimtu tamma xorta ma samax. You know what you're trying to do? You're trying to bring witchcraft to this pulpit. Now, nirringrazzja l-Alla perfett minix, imma l-lum narfu x'inhu l-witchcraft. U jiena f'dan il-Knisja ma nippermettijiex. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Jiena nisma' iva jkollok opinjoni tajba, nismagħha imma taqbis il-lajn. Inti ma mistriek tmur tkellmu pa, għandi din l-idea, x'tidillek? U għamli għamilha. Imma pa jekk ma tagħmelix, isseħħlix iktar ibnek u m'inhiex ħadar iktar dar, qed tipprova timmanipola l-missierek inti. Għadhom laqqas jafu kemm Kristjani jaqgħu fil-witchcraft while they're singing praise the Lord and speaking in tongues. Ma ħaġ li ried, mela issa ħa nagħmlu vendetta. Jiena tkellem fuq ħnina tal-mulej dal-weekend u l-wet qabel. Ma ħnina tal-mulej għandu bżonna ħafna knisja, no? Ħanarikom l-aħħar skrittura li semmejtilkom ħafna fuqha u might as well intikom referenza li għax forse uċu minnkom jgħid li passer ma jmarx minn iżgur. Morru fl-ewwel Ġwanni kapitlu 2. Mela jekk jiena nħalli l-ispirtu tiegħi jiddomina, l-ispirtu tiegħi huwa maħluq bħal Alla fuq in-natura ta' Alla ġifieri. Mwiled mill-ġdid, mwiled mis-sema, divin qaddis ġust, bla dnub. Taf li l-ispirtu tiegħek huwa bla dnub? Taf li inti għaliex tidneb u meta tidneb titnikket? Għax l-ispirtu tiegħek ma jaqbilx miegħek. L-ispirtu tiegħek ma jaqbilx miegħek. L-ispirtu tal-Alla fik ma jaqbilx miegħek. Mela l-ispirtu tiegħek ma dinibx. My Jesus. Now that's another piece of steak. Nħalluha żmien tal-miliet. Nippreparalkom steak. Mela, l-ewwel Ġwanni 2. Ikun infaħħar Ġesu. Amen. Vers 21 nisimgħuha. Ma ktibtilkomx bħalli kieku ma tafux il-verità. Immax tafuha l-verità. U tafu wkoll li jibda għarq ma jitnissel fil-verità. Il-verità tafuha. Kulħadd jgħid jieni naf il-verità. Issa vers 27. Ktibtilkom dan dwar dawk li jridu jqarqu bikom. Madankollu fikom qiegħda tammar id-dilka li rċevejtu minn għandu. U għalhekk intkom m'għandkom bżonn min joqgħod jgħallimkom għax id-dilka tal-Ispiritu Santu l-anointing il-Kristos tiegħu
tallimkom i dwar kollox. U t-talim tagħha u veru. U mhuwiex xi gidba. U la darba u hekk mela jibqgħu dejjem fih kif għallimtkom jien. Ħa naqraħilkom fil-King James u nitolbu. Fil-King James. Ismawha dimorru d-dar u għarġaw ismawha dal-preċita. L-ewwel 1 John chapter 2 verse 21 nisimgħu. Hallelujah. I have not written unto you because you do not know the truth. Kulħadd jgħidha I know the truth. Everybody say the truth of God is in my born again spirit. That's why your mind is your enemy. Your truth is not here. Your truth is here. God's truth is in here. If you're born again. But because you know it. You know it. And no lie is of the truth. ħanajdilkom xtejt fil-New American Standard. Jow, ħanaqraħħa fil-Amplified, fil-Amplified. Verse 21. Amplified. 21. Praise and għamil xej mużika, please. Baxxa, please. 21, nisimgħuha. I have not written to you because you do not know the truth. Ma ktibtilkomx għax intom ma kondux tafu l-verità, jew ma tafux il-verità. But because you do know it, imma għax propju tafuha. And because no lie, lebda gidba, nothing false, lebda ħaġa falsa, no deception, lebda is of the truth. Verse 27. Ismaw kemm imlaħma di, ismaw sew. As for you, the anointing, the special gift, the preparation which you received from him remains, ismawa, permanently in you. And you have no need for anyone to teach you. But just as his anointing, his Christos teaches you, giving you insight through the presence of the Holy Spirit about all things, and is true and is not a lie. And just as his anointing has taught you, you must remain in him, being rooted and knit to him. Wow. Tifmu issa kif qed jgħidlek fl-ispirtu tiegħek tiġi għandek il-verità tal-Alla fiha? Kif ħanikber pastor? Hemm bosta ways imma trid timmedita l-kelma tal-Alla. Tittaġixxi fuq il-kelma tal-Alla. Xi ħaġa oħra li l-ewwel Korintin kapitlu 2 il-Bibja tgħidlek Alla għażel ix-xandir tal-Vanġelu biex ixejjen u jġib fil-bluwa dawk li jaħsbu huma qorrief. Meta inti tisma' l-kelma, il-fidi titla' u tikber. Għalhekk għandek bżonn ix-xirka, għandek bżonn li tisma'. U once li tisma' xi ħaġa ġixxi fuq issa. Il-lejla smajtu. Mela nqomu bifqa. Kulħadd qomu bifqa. Xi ħaġa oħra li tikber fir-revelazzjoni hija di ismawni. Itolbu ħafna fl-ispirtu. Pray a lot in tongues. Kulħadd jgħid warajja, hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu Kristu għall-ewwel darba. Tkun imwiegħed miġdi tolli jdejk. Hawn xi ħadd illum għall-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu. One, halleluja, oħrajn iktar tixtieq tibda ħajja ġdida ma' Ġesu ibda għolli jdejk. Hawn xi ħadd iktar, xi ħadd ieħor jixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għolli jdejk. Xi ħadd ieħor? Xa inti fuq il-Facebook fuq il-YouTube tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu. Ejdi talba minn qalbek warajja. Kulħadd jgħid it-talba warajk minn warajja minn qalbek. Jgħidlu missier qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Fejn ma nifhimx nafda fl-Ispiritu Santu u fil-kelma tiegħek mulej biex tallimni. Nitolbok Ġesu kun inti s-sit u s-salvatur tiegħi. Salvani mulej u kompli milini bl-erf tiegħek u bl-arfin tal-kelma tiegħek. Illum Ġesu niddikjara li Ġesu huwa s-sit tiegħi, is-salvatur tiegħi. Ġesu inti li benta l-ħaj. U
U permezz tal-kelma qaddisa tiegħek inti wellitni mill-ġdid. Inti mittalija fuq is-salib. U permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek inti salvajtni. Ġesu, imlini bil-preżenza tiegħek, bil-Spiritu Qaddis tiegħek. U la tħallina qatt nitbijat minnek mulej. Nagħti glorja u tifħir mill-lum għal dak il-żmien li seħli biex nkun miegħek u fejn qed nibt kontra tiegħek mulej aħfilli u aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Grazzi mulej li smajtni. Halleluja. Amen. Issa kulħadd jgħidha warajja, kulħadd jgħidha warajja, jgħid it-talba warajja, poġġi jdek fuq qalbek. Ejduha. Mulej. Skont il-kelma qaddisa tiegħek, illum jien fi Kristu Ġesu imwieled minn ġdid, imwieled mis-sema, ikkreat fuq il-ġbija ta' Alla. L-Ispirtu tiegħi illum fi Kristu huwa qaddis u ġust, holy and righteous, fi ġbija eżatta ta' Kristu. Fl-Ispirtu tiegħi illum jiena nobot id-dnub u ma nittollerax dnub fija. Ġesu, kompli id-dominali ħajti, ruħi, ħsibiet tiegħi u dan il-ġisem li jinnammar fih, id-dominani bil-kelma qaddisa tiegħek u bl-Ispirtu Santu mulej. Nirringrazzjak li jiena kreatura ġdida maħluqa fuq ġbija ta' Ġesu Kristu. Illum niddikjara li nbierek inkisser kull saħta mamul, inkisser dak kollu li għadu jipprova jibgħat kontra tiegħi. Grazzi mulej li jien maħfur, jien maħbub, jiena llum mażul minnek u grazzi mulej qaddis li jiena ma naqax la l-ġibdit tal-ġisem ta' dan il-ġisem naturali u laqqas l-emozzjonijiet li għad baqalhom jiġu mġedda bil-kelma tiegħek. Illum nimxi fl-Ispirtu mulej. Nimxi bl-Ispirtu billi naqbel mal-Ispirtu Santu li jammar fija. Nimxi fl-Ispirtu billi naqbel mal-kelma qaddisa li ħarġet minn fommok mulej. U grazzi mulej li inti qed tkompli timmaturani biex dejjem inkompli niġi trasformat, imqaddes, isseparat u konsagrat fl-Ispirtu, fir-Ruħ u fil-ġisem. Għal-glorja tiegħek Missir. Amen. Halleluja. Għatu ċabċipa kbira lil-mulej. Grazzi Ġesu. Esa saħwa, grazzi tal-li kontu manantom tal-YouTube u Facebook. God bless you. Narawkom is-sib fis-7 fil-għaxija u l-ħad fil-10. God bless you.